F'Ġunju tas-sena d-dieħla jidħol f'pajjiżna l-ewwel darba l-akbar cruise liner tal-kumpanija MSC, il-bastiment li se jġib l-isem ta' MSC Meraviglia li bħalissa għadu qed jinbena fit-Tarsna Chantier de l'Atlantique f'Saint-Nazaire fi Franza. Fuq kollox dan il-cruise liner li se jidħol 27 darba fil-port il-kbir bejn Ġunju u Novembru tas-sena d-dieħla se jkun irreġistrat ġewwa pajjiżna. Dan wara deċiżjoni ta' din il-kumpanija li tirreġistra l-5 vapuri l-ġodda tagħha f'Malta. Fuq wieħed mill-cruise liners ta' din il-kumpanija tkellimna mal-konsulent tal-ivvjaġġar Joe Borch. Se jġib wieħed minn kull 5 passiġġieri bil-cruise liners ġewwa Malta. Se tkun opportunità għal 150,000 passiġġieri li jżuru Malta għal ġurnata fuq l-MSC Meraviglia u ħatkun opportunità wkoll għal dawk minn Malta jew minn Għawdex li jixtiequ jingħaqdu mal-MSC Meraviglia biex jesploraw il-ġmiel tiegħu u s-sofistikazzjoni tiegħu. L-industrija tal-cruise liners f'pajjiżna hija niċċa li kull ma jmur qiegħda dejjem tikber minn sena għall-oħra. Huwa mifhum li kull persuna li tidħol f'pajjiżna permezz ta' cruise liner tonfoq bejn 70 u 80 euro fil-ftit sigħat illi tagħmel f'Malta. Din is-sena kkalkulat li se jkunu ġew Malta ma' 700,000 passiġġier fuq vapuri fil-port il-kbir u f'Malta. Is-sena d-dieħla dan in-numru mistenni jiżdied u anke fis-sena 2018 diġà hemm indikazzjonijiet li aktar cruise liners se jersqu lejn Malta biex iwasslu l-passiġġieri tagħhom ġo Malta biex minn Malta mbagħad idawru l-passiġġieri ma' portijiet oħra fil-Mediterran. Cruise liner joffri rilassament li ma bħalu, dan minħabba li ħafna mill-ħin il-bastiment ikun bejn sema u ilma. Illum il-cruise liners huma 5-star hotels u anke fuqhom issib 6-star hotels, ġifieri l-fatt li inti tqatta' ġimgħa jew aktar fuq cruise liners għandek il-kumditajiet kollha illi wieħed jista' jimmaġina li jsib ġo lukanda mill-aktar lussuża. Barra minn hekk imbagħad dawn il-cruise liners illum li kollhom prezzijiet kompetittivi illi jilħaqhom il-bniedem illi waqt illi jaħdem matul is-sena jgħid jiena ħan nagħmel dik il-ġimgħa nirrilassa nistrieħ. Ġimgħa mistrieħ li jfittxuha nies mid-dinja kollha għalkemm huma l-Ġermaniżi dawk li l-iktar li jażlu btala fuq cruise li jinkludi lil pajjiżna u warahom it-Taljani u l-Franċiżi.